Dan hu gvern li tradixxa lil ħaddiema u bil-mod in-nies qed jindunaw. Dan hu gvern li miegħu qed jistanew ftit persuni u fejn il-ġid li qed jinħoloq bit-tkabbir ekonomiku mhux qed jasal għand kulħadd. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta indirizza attività politika f'Ħazzabar u qal li n-nies qed jinserqu bil-kontijiet ta' dawlu l-ilma għax il-gvern qed iħaddem ħażin is-sistema tal-ħruġ tal-kontijiet. 80% tal-każi tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma tagħkom qegħdin tinsterqu mill-gvern Malti. 80% tal-poplu Malti qiegħed jinsteraq kull xarejn. 80% tal-poplu Malti irid iqum minn hemm, irid iħares lejn il-kont, irid iġibu għand il-Partit Nazzjonalista ħalli aħna niġġieldu biex inġibulkom lura dak li huwa tagħkom. Adrian Delija qal li dan qed ikun ikkonfermat mill-istatistika tal-Eurostat fejn ingħad li l-kontijiet f'pajjiżna żdiedu b'7% fi żmien meta l-prezz internazzjonali kien wieħed stabbli. Min-naħa l-oħra sostna li l-gvern injora l-kollox l-ilmenti tan-nies fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-vuċi tal-familji li qed iħallsu aktar milli suppost għax jemmen f'soċjetà li jimpurta fejn il-konsumatur ma jinsteraqx għas-servizz li jikkonsma. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid soċjetà li jimpurta u li ħadd ma jbati, speċjalment dawk li qed jispiċċaw jgħixu fil-garaxxijiet jew li qed jaffaċċjaw ħlasijiet għoljin għall-akkomodazzjoni. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista se jkun il-vuċi ta' dawk li m'għandhomx vuċi biex ħadd ma jibqa' lura u tkabbir ekonomiku verament jilħaq lil kulħadd. Isemgħu lill-Partit Nazzjonalista. ħajkun hemm leħen ġdid ta' politika ġdida, mod ġdid kif nagħmlu l-politika, illi fiċ-ċentru tagħha mhux se jkun hemm il-ftit, mhux se jkun hemm il-flus, mhux se jkun hemm l-ideoloġiji, imma ħajkun hemm persuna waħda biss. U għal dak il-persuna, għal dak il-wieħed, għal dak il-kull wieħed u waħda minnkom ħajkun hemm il-Partit Nazzjonalista jismakom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid soċjetà li jimpurta mill-ġustizzja u mis-serjetà għax il-gvern mhux qed iħares reputazzjoni tajba ta' Malta li mbniet matul is-snin mill-gvernijiet nazzjonalisti. Minflok il-gvern għażel li jaċċetta u jħajjar li jiġu f'Malta nies li mhux serji u li jagħmlu ħsara lis-settur tas-servizzi finanzjarji bħal Bank Pilatus. Adrian Delija qal li fejn tidħol Malta irridu nkunu leħen wieħed u b'vuċi waħda favur il-Maltin. Dan meta l-Ewropa tat lill gvern 13 il-rakkomandazzjoni biex insaħħu l-istituzzjonijiet u s-saltna ta' dritt. Tenna l-istedina lil Joseph Muscat biex flimkien niddefendu r-reputazzjoni ta' Malta, għalkemm il-gvern għażel li jwarrab ir-rakkomandazzjonijiet li sarulu.